Il-ħajja ta' baritonu hija sabiħa ma' mimlija sagrifiċċji. Ext Arma TVM News il-baritonu Zazuħawċi Charles Buttigieg. Charles huwa prodott ta' talent ħabriki tiegħu. Il-palk huwa l-post fejn iqatta l-parti l-kbira tal-ħin tiegħu. Hija ħajja vera sabiħa fija wkoll kif ħanaqbad ngħidlek sagrifiċċju li inti l-sifer u dejjem tipprova tkun on top. U titkun ħafna dedikatu. Bħalissa bbażat Firenze ma' Masquerade Opera, intażel biex ikun parti minn New Generation Festival li jiċċelebra t-talent żagħżugħ. Nagħmel così fan tutte. Mbagħad għandi kunċert il-Ġermanja ġej fuq l-Alpi sabiħ ħafna fl-20 ta' Ġunju u għandna sorpriżi ġejjin f'Settembru. Il-quċċata ta' karriera ma tiġix bixejn. Charles Buttigieg dan jafu sew, għandu 26 sena, ilu jipprattika minn mindu kellu 11 sena. Il-ħila tiegħu fil-vuċi skopri ta' Juliette Bizazza. Id-debut tal-baritonu Charles Buttigieg fil-Ġermanja huwa pass li ilu jistinka għalih u jistenna. Dak is-sens li inti meta tkun qed taħdem ma' opera houses li huma A-level, dak is-sens fija responsabilità u li inti tagħti dak kollu li studjajt u mhux biss il-vuċi imma tat il-karattru, għax il-karattru hija kollox fl-opera. Il-Teatro della Pergola f'Firenze se jkun l-appuntament li jmiss għal Charles Buttigieg f'Ġunju xahar li se introduċih ukoll mat-teatri Ġermaniżi.